Joe Mizzi żgur li ħadem. Dan kien il-mod kif il-Prim Ministru Joseph Muscat iddefenda lill-Ministru tat-Traffiku Joe Mizzi jumejn qabel il-budget fejn il-pubbliku se jkun qed jistenna soluzzjoni mill-Gvern għad-diżastru fit-traffiku u t-trasport pubbliku. Joseph Muscat kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet biex jagħti rendikont tal-miżuri mill-budget tas-sena li għaddiet meta Net News istaqsa jekk Joe Mizzi huwiex falliment ta' dan il-Gvern. Iżda Muscat jiddefendi lil Joe Mizzi u jgħid illi xogħlu għamlu. Joe Mizzi u Identity Malta mhumiex falliment għalik. Jien nara s-suċċess tal-IIP u s-suċċess tal-ekonomija b'saħħitha. U ta' Joe Mizzi taraħ is-suċċess ta' Joe Mizzi żgur li ħadem. Għalik mhux falliment Joe Mizzi ġifieri ta' dal-Gvern. Naħseb falliment l-oppożizzjoni fil-verità. Ftit anqas minn sentejn ilu Joe Mizzi kien qal biex nistennew u nitkellmu wara. Ma lilna dak ma rajtniex, ma issa stenna u paċenzja ma tkellem wara mhux issa. Anka Joseph Muscat kien wieħed sistemi effiċjenti. Pjanċar ħafna dwar il-management ta' traffiku f'dan il-pajjiż li jinkludi wkoll it-trasport pubbliku. It-trasport pubbliku aħna rriduh li jkun effiċjenti, li waslek fil-ħin. Minkejja dan kollu wara sentejn, Joe Mizzi konferma l-falliment f'dan il-qasam u qal li ma jistax jagħmel mirakli. U laħas ma rikoxxix l traffiku u dik il-biċċa xogħol li rikonoxxejt l traffiku. Iva nafu. Bil-fors li ħafna affarijiet wieħed jagħmel, però ma tistax tagħmel mirakli f'daqqa. Minkejja din is-sitwazzjoni diżastruża Joseph Muscat jgħid illi Joe Mizzi għamel xogħlu. Joe Mizzi u Identity Malta mhumiex falliment għalik. Jien nara s-suċċess tal-IIP u s-suċċess tal-ekonomija b'saħħitha. U ta' Joe Mizzi taraħ is-suċċess ta' Joe Mizzi żgur li ħadem. Meta kien qed jitkellem dwar il-problema ta' traffiku fil-konferenza tal-aħbarijiet, Joseph Muscat qal li ferri minn nofsinhar ta' Malta sal-Belt Valletta tista' tkun waħda mis-soluzzjonijiet. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet Muscat ftaħar illi twettqu 70% tal-miżuri fil-budget tas-sena li għaddiet. Dan ifisser li 30% ta' dak kollu illi tħabbar is-sena li għaddiet baqa' fuq l-iskaffa.